Il-Kamra tal-Kummerċ talbet biex ikun hemm studju nazzjonali dwar l-implikazzjonijiet li miżura tal-4-Day Week tista' toħloq u kif tista' taffettwa lis-setturi ekonomiċi differenti f'pajjiżna. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li proposta simili li tbiddel kompletament is-settur tax-xogħol għandha tkun ippreżentata fid-dettall biex ukoll tkun tista' ssir konsultazzjoni ma' dawk involuti. Fl-istess waqt tenniet li jekk taqbad u toħroġ proposta bħal din faċilment ikun hemm impatt devastanti fuq l-intrapriżi, l-impjegati u anke l-ekonomija ġenerali. Fl-istqarrija l-Kamra tal-Kummerċ saħqet li bidla għal 4-Day Week kapaċi toħloq riski ferm perikolużi fuq il-produttività ekonomika waqt li tolqot ħażin setturi bħal dawk ta' manifattura, l-ospitalità, il-kura tas-saħħa u d-djar tal-anzjani fost oħrajn. L-organizzazzjoni wkoll enfasizzat li suġġett sensittiv bħal dan qatt m'għandu jagħmel parti minn narattiva populista.